Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ għal sena oħra ħabbar it-tnedija tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ li jagħti opportunità liż-żgħażagħ isemmaw leħinhom fuq temi magħżulin. Żgħażagħ bejn it-13 u 18-il sena se jkollhom iċ-ċans jiddiskutu l-ugwaljanza bejn is-sessi, l-implementazzjoni tal-edukazzjoni ċivika u plastik li jintuża darba, filwaqt li dawk li għandhom il-fuq minn 19-il sena jistgħu jitkellmu fuq l-intelligenza artifiċjali, l-użu tat-teknoloġija l-iżvilupp sostenibbli u s-sistema edukattiva f'Malta. Waqt konferenza, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima qal li dawn għandhom jisfruttaw kull opportunità li tiġihom għaliex il-parteċipazzjoni tagħhom tkun qed tkabbar il-ħiliet u s-sem attiv fil-ħajja soċjali li għandu jitqies bħala eżempju. Xi ħaġa sabiħa li tara żgħażagħ li jieħdu sehem, xi ħaġa sabiħa li tara żgħażagħ jiddibattu, jirraġunaw u hemmhekk wieħed ħares il qudiem sabiex naraw propju il-frott illi joħroġ minn dan ix-xogħol, xogħol illi jieħu ix-xhur, xogħol illi ħajkun qiegħed jikkulmina propju f'dibattiti li jsiru ġewwa l-Parlament ta' Malta f'hemmhekk naraw il-punti prinċipali u propju l-mozzjoni illi tiġi moddija lir-rappreżentanti tal-Kamra. Il-Parlament joffri esperjenza unika għal dawk kollha li jixtiequ jaraw u jkunu parteċipi fi preparazzjoni ta' mozzjoni li aktar il-qudiem wara li ssir is-seduta tiġi ppreżentata lill-President tar-Repubblika, lill-Prim Ministru u lill-Kap tal-Oppożizzjoni. Aħna bħala KNZ dejjem naħdmu biex nippromovu kemm l-edukazzjoni ċivika kif ukoll li iż-żgħażagħ ikunu motivati biex jieħdu azzjoni u biex isimgħu leħinhom fuq temi li huma importanti għalihom li dawn leħinhom jiġi imsemma, evalutat u segwit. Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ iħeġġeġ dawk kollha interessati billi jimlew l-applikazzjoni biex bekk jieħdu sehem fl-edizzjoni ta' din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.